Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resaq wieħed fuq Ġesu qallu Mallem x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. U Ġesu qallu għax tistaqsini fuq it-tajjeb, wieħed hu t-tajjeb. Jekk int trid tidħol fil-ħajja ħares il-kmandamenti. Liema staqsih dak. U Ġesu jieġbu la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la taxixx fil-falz, weġġaħ lil missierek u l-ommok u ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Qallu żagħżugħ jien dan kollu ħaristu x'jonqosni iżjed. Wieġbu Ġesu, jekk trid tkun perfett, mur bih il-ġid li għandek għatih lill-foqra u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Iż-żagħżugħ kif sema dan telaq qalbu sewda għax kien għani ħafna. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Telaq b'qalbu sewda. Hekk naqraw fl-Evanġelju tal-lum fuq dan iż-żagħżugħ illi resaq lejn Ġesu biex jistaqsih x'għandu jagħmel it-tajjeb li għandu jagħmel biex jikseb il-ħajja ta' dejjem. Nafu li Ġesu semmilu il-kmandamenti u qallu dan kollu ħaristu. Imbagħad għamillu stedina. Qallu mur bih li għandek għatih il-foqra, imbagħad ejja u imxi warajja. U żagħżugħ telaq qalbu sewda għax kien għani ħafna. Da żagħżugħ kien bniedem li kellu prinċipji etiċi, ġifieri li għażel it-tajjeb mill-ħażin. Anzi, il-mistoqsija tiegħu kienet x'għandi nagħmel tajjeb. Kellu ħeġġa biex jagħmel it-tajjeb. U kellu wkoll xewqa li jimla il-qalb tiegħu. U Ġesu għal dik ix-xewqa li jagħmillu l-istedina. Imma dan żagħżugħ kellu tant qalbu marbuta mal-ġid illi irrifjuta l-istedina ta' Ġesu biex ikun dixxiplu tiegħu. Jittolqotni ħafna dik il-kelma illi telaq b'qalbu sewda. Baqa bil-ġid li kellu imma qalbu sewda. Il-ġid li kellu ma kienx jista' jimlielu qalbu. Min kif tkellemu il-ġid kien stinka għalih, ma kienx għana frott ta' korruzzjoni jew ta' ħasil tal-flus jew prattiċi oħra ħżiena jew xi serq. Kien stinka għalih, ħadem għalih u kellu l-ġid. Imma jidher illi dan il-ġid kien imbagħad tant ħakmu fil-ħajja illi ma setax jara kif jista' jażel teżor ieħor li Ġesu semmielu it-teżor fis-sema biex ikun dixxiplu tiegħu. Sa hawnhekk għandna messaġġ importanti għal ħajja tagħna f'dan l-Evanġelju. L-ewwel nett il-ħarsien tal-kmandamenti għax Ġesu minn hemm jibda. Ġesu jibda billi jsemmilu kemm importanti li aħna nħarsu l-kmandamenti. U jekk naħsbu ftit huma l-kmandamenti meta nħarsuhom li jgħinu fil-bini ta' soċjetà li tirrispetta l-bniedem. Il għaliex dan li semma Ġesu meta qallu la toqtolx, la tiżnix, la tisraqx, la tixitx fil-falz. Hemmhekk il-kmandamenti qed jgħidulna x'm'għandniex nagħmlu, x'għandna nevitaw biex inħarsu id-dinjità u
u l-libertà tagħna u tal-oħrajn. Għalhekk il-kmandamenti jgħinu tassew fil-bini ta' soċjetà li tirrispetta l-bniedem. Ġesu però rrid xi ħaġa aktar u jrid ifakkarna lilna illi rridu noqogħdu attenti li dak li għandna, il-ġid li għandna ma jsirx jikkmandana hu flok nużawh biex aħna nistgħu ngħixu b'mod diċenti u biex nagħmlu l-ġid ukoll l-oħrajn. Bil-fatt hawn tolqtok ħafna kif meta semmilu Ġesu l-foqra biex jagħti l-ġid il-foqra, ir-reazzjoni ta' dażażugħ ma kienitx jien dawk ngħinhom ukoll. Jien ngħinhom ukoll id-dawk. Ma semmilu xejn fuq il-foqra. Jidher li dażażugħ kien ħares lejn l-oħrajn u jara li ma jagħmlilhomx ħsara. Għalhekk il-ħarsien tal-kmandamenti ma jagħmilx ħsara lill-oħrajn. Dak diġà pass u pass importanti. Ma Ġesu qed jistiednu mhux biss biex ma jagħmel ħsara lill-oħrajn imma biex jara kif jagħmel il-ġid lill-oħrajn u speċjalment ukoll lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. U għalhekk l-istedina ta' Ġesu kienet biex u qalbu tinfetaħ ukoll għall-oħrajn, għax qalb magħluq għall-oħrajn tagħmlek qalbek sewda. Bħalma telaq dan qalbu sewda. Jew nitolbu l-Mulej illum ispirati minn din il-kelma tiegħu l-ewwel nett biex aħna inħarsu l-kmandamenti tiegħu kif iħeġġiġna hu. Mbagħad ukoll biex aħna qatt ma norbtu qalbna mal-ġid tal-art imma nużaw il-ġid li għandna b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' dejjem u niftakru li huwa hu dejjem l-aqwa teżor li jista' jimla l-qalb tagħna.